Lura mir-riklami jiena qiegħda hawnhekk flimkien ma' Matthias Grasso, il-Health and Fitness Coach tagħna, nilqgħuk magħna lura fil-programm, kont magħna l-ġimgħa l-oħra, llum ħa nitkellmu fuq xi ħaġa kemm xejn differenti. L-ġimgħa l-oħra kont qed nitkellmu ftit fuq il-motivazzjoni u l-mod kif għandna nibdew nagħmlu l-fitness. Qabel kif tkellimna anke l-ġimgħa l-oħra ġifieri, qabel ma ngħidu isma' jiena għandi bżonn nitlef dal-ammont ta' peace, għandi bżonn inġib dik ix-shape, eċetera, eċetera, ta' min illi nikkreaw goals. U idealment importanti li dawn il-goals nikbuhom anzi. Għaliex? Għax ħsieb jiġi jitlaq da pereżempju niltaqgħu ma' ħafna nies li jgħidulek kelli l-ġuħ daqs 5 minuti ilu taf li għaddieli, jew kelli aptit pereżempju nagħmel xi ħaġa taf li nsejt. U l-istess ħaġa jekk aħna il-motivazzjoni tagħna tkun ġast ħsieb illallu iva bħal dik li hemm fil-magazzin nixtieq nidher pereżempju, ma tqellibt il-magazzin u l-ħadd mhux insejta. Imma kieku jiena pereżempju ħadd ritratt ta' dak il-figer li tant nixtieq, jew inkella ktibt id-dettalji ta' kif nixtieq, dak li hu miktub mhux se jitħassar, jiġifieri dak huwa importanti ħafna. ċaġa tibqa' tfakkarna wkoll what our goal is. Ekku, prosit. Issa llum ħanibdew nitlu daqsxejn iktar fil-font, mela orrajt, tista' tgħinna target importanti li jekk min qed jarana għadu m'għamlux dan it-target, mela issa forsi jsod naqra widneħ u jiffoka fuq li jagħmel it-targets l-ewwel. Għax illum se nimxu passi ieħor, ħanejdu minn fejn se nibdew. Minn fejn jiena nibdel daqsxejn kif nidher u kif inħossni. U żball komuni issa li ġejja r-rebbieħa teja huwa li dak li jkun jgħid daqshekk jien għamilt training bil-weights u ġo groups u ġo gym, ħanoqgħod niġġogja barra ngawdi naqra t-temp li huwa tajjeb ħafna u ħafna ħem li kieku noqogħdu bil-qiegħda. Però x'inhu l-iżvantaġġ illi aħna ma nużawx dak li jgħidulu resistance training, illi ma nagħmlux ma nagħtux lill-muscle tagħna reżistenza. Reżistenza mhux bil-fors ikun ħadid kif naraw dawn l-istampi ta' bodybuilders illi jirfgħu ħafna weights, eċetera, eċetera. Però anke sempliċiment nużaw ġisimna bħala reżistenza, dak li jgħidulu body weight exercise, ħajtqies bħala resistance. Il-jogging mhuwiex biżżejjed għal min forsi mhu jogging spiss. Huwa prosit, huwa kategorija waħda li tajba u importanti teja, però ħażin illi aħna ninsew dak li jgħidulhom ir-resistance exercises. Xi konsisti dawn l-exercises? Mela, jekk naraw anke ftit stampi li qed naraw fuq is-slide bażikament, resistance exercises ikunu eżerċizzji fejn jintużaw anke affarijiet sempliċi fosthom kif hemm fir-ritratt dawk li msejħa bends, illi huma ma jħallukx tagħmel il-moviment b'mod regolari bħal kieku inti qiegħda tagħmlu mingħajr skużi, anzi bħal kieku inti qiegħda tagħmlu bidejk normali, imma hemm xi ħaġa oħra plus li hemm ir-reżistenza ta' jdejk b'mod naturali, illi qed tkompli tfixklek milli tagħmel dak l-exercise bl-iktar mod faċli tagħmilha jitqal, prosit. U għaliex huwa tajjeb ħafna dan it-tip ta' exercise teja. Bażikament sabu li aħna ħansaħħu il-muskulatura u semmek, wow, alright, sa jiena billi nkun iktar b'saħħti, x'se nigwadanja. Però forsi hemm qed jarana mid-dar, tiskanta kemm illi inti jkollok muscles iktar b'saħħithom, ħajjejnek fl-affarijiet ta' kuljum, bħal pereżempju biex iġġorri x-xirja, biex inti pereżempju qed tilab ma' tfal ta' tfal, biex inti pereżempju qiegħda tfarfar. Kull ħaġa li qed tgħin lill-fitness tiegħek qed ittejjeb il-ħajja tiegħek. Ma tagħmilha binqas forz imbagħad. Ma qed tagħmilha binqas forz u tista' ddum iktar ħin tagħmilha. Għax jekk inti għandek iktar enerġija u iktar saħħa ħatibqa' għaddejja, prosit. Iktar ma nikbru hemm dak li jgħidulu il-problema tal-osteoporosis. Hija issue fl-għadam illi jekk aħna ma nidrawx minn meta nkunu żgħar nagħmlu l-eżerċizzju bil-mod il-mod dawn l-għadam tagħna iktar ma jgħaddi żmien iktar ħajsiru fraġli. Mela mbagħad jekk illum jiena naqa' u forsi ma jiġrili xejn, luckily, il-qudiem kull darba li naqa' hemm ċans li nikser xi jid, jew nikser xi sieq, eċetera, eċetera. Ġifieri nkun kważi ġibta fuqi illi nkun vulnerabli żejjed. Dak nista' nevitawh billi nagħmlu aktar resistance training? Pereżempju, brava. Issa, the number one target kif dejjem ngħidu, irid ikun xi ħaġa illi it pulls, xi ħaġa li tixbdek lejha. Mela jiena ngħid isma' ħammur il-ġim kuljum taħal li jekk naqa' ma nweġġax ma niksirx isir, dik xi ħaġa li forsi tagħmilha darba darbtejn imbagħad tiddejja. Però jekk niftakru illi isma' iva jiena number one hija illi nidher l-aħjar li qatt kont. Ikolli dik ix-shape, dak iċ-chest, dik il-forma, n-nisa jgħiduli pereżempju kolli ħib żgħir, saqi ċatta, il-patata tonda, eċetera, eċetera. Pereżempju, prosit. Dik hija it-top. Però wkoll indirettament huma dawn l-affarijiet li qed insemmu. Ir-riskju ta' inġiri ħajonqos bil-kbir. L-affarijiet ta' kuljum ħadħosshom ħafna iktar faċli u tista' tagħmelhom għal ħafna iktar tul ta' żmien. Insemmu wkoll spjegajna illi jekk inti għal ħares qatt taqgħu tikser x'imkien, iwa
u xi ħaġa ħażina li ħataffet għalek ħaġa ta' kuljum. Li jgħiduli ħafna nies wara li jiksu pereżempju idhom jew sihom, jgħiduli Marelli malli neħħejt pereżempju l-ġibs, rajt id ħafna ikbar mill-oħra. U dak jispjega bl-eżatt il-fatt ta' kemm importanti eżattament illi nitrenjaw. Mela meta aħna muscle ma nużawx, ħajjiċkien. If you don't use it, you lose it. Vera xi ħaġa sempliċi li niftakruha. Tgħid li ma Marelli jiena ma jfissirx lek ma mmurx xi ġimgħa l-ġim illi ħaniċkien hekk u isnek sir tidi. Le dak huwa każ estrem fejn lid pereżempju ma bdiet tintuża kważi xejn. Però biex nifhmu l-kunċett, iva, anke meta aħna ma nibqgħux regolari, ma nibqgħux nitrenjaw ta' spiss, iva ħajkun hemm dak li jgħidulu atrophy, fejn il-muscle ħajjiċkien. Allura aħna nkunu iktar fraġli, ħankunu iktar forsi, anzi inqas b'saħħitna, u allura awtomatikament il-kwalità tal-ħajja dejjem ħatonqos biż-żmien. Issa, kif anke qed naraw fuq l-istudio, sorry fuq l-istampa, bażikament mhux bil-fors inkunu qed nużaw equipment biex aħna nagħmlu xi tip ta' eżerċizzju, pereżempju dik is-sinjura qed tagħmel il-famuż push-up. Illi bil-push-up inti tkun qed tuża numru kbir ta' muscles fl-istess ħin. Huwa dan li rridu nagħmlu aħna prinċiparjament, mela jekk jien għandi pereżempju kwarta ċans, aħjar milli sempliċiment immur mixja. Ħa nerġa' ngħid il-mixji huwa tajjeb ħafna, però mhux qed jgħinni bl-istess mod kif qed jgħinuni dawn ir-resistance. Dan huma affarijiet nista' nagħmlu wkoll id-dar anke ma jkollniex ħafna spazju. Ekku, tejja fil-fatt il-ġimgħa l-oħra tajtek daqsxejn idea għidlek anke jekk aħna nagħmlu sempliċement nofsija, huwa kif nużaw dik in-nofsija li għodt. Ġibt l-eżempju jien fejn jekk noqgħod walking on the spot, għal nofsija ma jfissirx li qisni għamilt nofsija niġri għal mod tal-kelma, ġifieri dik importanti wkoll. Mela, kruċjali wkoll nifhmu is-side effects oħrajn, mela aktar ma nikbru iktar nirriskjaw problemi ta' kolesterol, diabete, pressjoni, eċetera. Mhux biss nikbru fl-età qed nitkellmu, nikbru anka fis-sizes, fil-waist, eċetera. Inkunu qed nilagħbu man-nar u resistance exercise apparti illi hu ħajaħar ilna ħafna xaħam di natura, ħajbedna wkoll minn dal-problemi. Pereżempju, ħansaħħu l-qalb biex dik il-qalb tagħmel ħafna inqas effort, ħafna inqas sforz biex tippompja d-dem milli kieku hija qalb li mhijiex trained. Importanti li ngħidu kif qed tajjeb inti li meta tagħmel l-eżerċizzju mhux biss biex inti tonqos jew titlef il-kilos jew saħħaħ il-muscles, imma ovvjament biex aħna nħossuna aktar fit u nkunu aktar b'saħħitna. U tħossok aħjar ġifieri anke l-burdata ħafna jgħiduli isma' mnalla nitrenja l-ewwel ħaġa filgħodu għax il-bqija tal-ġurnata nħossha vera faċli, tant inkun relax, tant inkun qed inħossni li kapaċi niċċaqlaq l-emmulaw, il-ġurnata tgħaddi żbrix, tgħaddi mingħajr ebda problemi kważi ta' xejn, ovvjament problema ħajqalgħu dejjem, ma tħossok ħafna iktar in kontroll bażikament. Ħaġa oħra li ħafna nies jinsew hija l-fatt illi aħna apparti il-medical conditions ukoll hemm problemi oħrajn. Hemm min jgħid pereżempju studji juru biċ-ċar illi minnu attiv regolari għandu nqas riski li jaqa' f'ċertu vizzijiet. Għaliex għax il-kuntentizza tiegħu mhux qed isibha f'affarijiet artifiċjali, mhux qed isibha fid-drogi, mhux qed isibha fis-ser u affarijiet hekk għaliex għax il-paċi tiegħu qed iħossha ħafna iktar minn ġewwa bażikament. Però again, forsi da mhux biżżejjed tupull. Tupull għandna dejjem naraw illi aħna fiżikament inħossuna l-aħjar tagħna. Issa, jekk xejn teja il-problemi mediċi, il-problemi soċjali huma diġà kbar ħafna. Però kemm hu iktar importanti wkoll li nifhmu li dak li nagħmlu aħna ħaninfluwenzaw l-itfal tagħna. Mela, numru kbir ta' familji, numru kbir ta' ummiet jgħiduli malli bdejt nitrenja jien, it-tifla tiegħi bdiet titrenja wkoll u mbagħad ħajret l-ħbib tagħha di xi ħaġa li tmur viral. Mela meta xi ħadd jara bidla pożittiva f'xi ħadd, ħajt x'inti tagħmel kemm qed narak differenti, kemm tidher iżgħar. Nemmen l-affarijiet pożittivi jimxu infatti il-ġimgħa l-oħra wkoll konna nitkellmu ma' Dr. Ġomel u bdejna ngħidu li anke meta inti titħaq u ħadd tkun ferħana dak ħatgħaddi minn persuna l-oħra skontinġi su l-istess ħaġa meta inti tkun ta' inspirazzjoni għal xi ħadd tgħid mela he is doing it I can do. Definitivament, ġifieri stejjer success stories naraw ħafna. U dawk is-success stories ifakruna li jisma' eżattament jiena nista' nagħmel xi ħaġa biex bħal speċi nkun bħal dik il-persuna u nagħmel pass ta' ġgant il qudiem. Ekku, nafu li llum il-ġurnata ma tantx konna ħafna ċans għall-exercise imma importanti illi nsibu ħin għalina nfusna biex kif tajjeb inti ovvjament ikonna iktar inqas problemi ta'
Kif tkellimna l-ġimgħa l-oħra teja prosit, nagħmlu appuntament irridu. Mela jiena bejn ħamsa Ħalla fit-timetable tiegħek inkella ma ssibx ċans. Prosit, bejn ħamsa u nofs u sitta u kwart jiena ħankun qiegħda nagħmel dak l-exercise. Ma jidħol xejn, hekk hemm bżonn nitfil mobile u nimxi minn hekk. It's me time. Okay, thank you.